F'Ottubru li għadda ġie ċelebrat is-Sinodu tal-Isfijiet imsejjaħ mill-Papa Franġisku li tkellem dwar iż-żgħażagħ, il-fidi u d-dixxerniment vokazzjonali. U għaldaqstant kienet xi ħaġa mistennija li fid-dokument finali maħruġ fit-tmiem dan is-Sinodu l-Isfijiet li ħadu sehem tkellmu dwar l-importanza tas-seminarju bħala il-post fejn żgħażagħ li jħossu s-sejħa biex isiru saċerdoti, ministri tal-Knisja ikunu jistgħu jirċievu l-preparazzjoni għalihom. Nista' ngħid li dan id-dokument finali jolqotna fuq 3 punti. L-ewwel punt huwa il-fatt li d-dokument jirrikonoxxi il-fatt li ż-żgħażagħ tal-lum hemm fihom tendenza ta' individwaliżmu li tajjeb li tiġi megħluba ħalli dejjem aktar jidħlu fl-ispirtu tal-komunità. Mhux ta' bxejn li fil-paragrafi ta' dan id-dokument insibu appell sabiex kull persuna li tersa lejn il-bieb tas-seminarju inkunu nafu aħjar l-istorja imgħoddija tagħha. Nivverifikaw kemm hi persuna li għandha għeruq f'komunità li hi kapaċi tidħol fi ħbiberiji ma' persuni u żgħażagħ tampara. Kemm hi persuna li kapaċi tidħol f'impenn fl-istudju jew fix-xogħol li tagħmel. U fuq kollox kemm il-kandidat li msejjaħ għas-saċerdozju huwa bniedem qrib il-foqra. Għalhekk nistgħu naraw li d-dokument finali iħeġġiġna biex dejjem aktar il-persuna li tersa sabiex tibda mixja ta' formazzjoni għas-saċerdozju tkun ta' bilħaq persuna li kapaċi tiftaħ qalba għal dak li l-mulej jixtieq minnha, tkun persuna ta' relazzjonijiet. Imbagħad aspett ieħor li nħoss li nistgħu nilqgħu bħala seminarji għal dan iż-żmien partikolari li l-Knisja qiegħda tgħix huwa l-fatt tal-komunità. Il-komunità tal-Knisja li l-ebda sejħa li l-mulej jagħml mija sejħa maqtuwa mill-bqija. U għalhekk importanti f'punt minnhom jitkellem dan id-dokument li l-persuna li tħoss is-sejħa biex timxi wara Ġesu u tingħata s-servizz tiegħu tiġi mħarġa fi żmien tas-seminarju biex bħala gwida tal-poplu ta' Alla ma timxi qatt b'mod awtoritattiv, awtoritarju, b'mod li taħkem fuq l-oħrajn, imma dejjem tħaddem is-seta tagħha bħala servizz b'mod awtorevoli. U l-Isfijiet semmew punti li nixtiequ nivverifikaw flimkien mal-kandidati tagħna. Il-punt tal-klerikaliżmu jiġifieri li persuna li tkun fis-seminarju ma tfittix li tiġi moqdija hi, imma dejjem aktar issawwar fiha atteġġament jiġbaħ il-dak ta' Kristu għaddej li ġie sabiex mhux ikun moqdi imma jaqdi u jagħti ħajtu b'fidwa għall-oħrajn. Ukoll il-ħila li seminarista ikun kapaċi jaħdem mhux għal rasu imma flimkien moħrajn. Il-bżonn li fil-ħajja tiegħu is-seminarista jkun persuna trasparenti, ktieb miftuħ u li jħalli min imexxih. Dan kollu jafakkarna li is-seminarista qiegħed f'mixja li jmixja wkoll tal-poplu sħiħ ta' Alla. L-aħħar punt li naħseb li huwa sfida għas-seminarju huwa l-appell li l-Isfijiet jagħmlu sabiex il-figura femminili tieħu rwol aktar importanti fil-qasam tal-formazzjoni. Jgħid kemm hu meħtieġ li anke fil-ekip tal-formazzjoni ta' dawk li janimaw il-komunità ikun hemm persuni nisa li jkunu jistgħu jagħtu l-kontribut tagħhom dak il-ġenju femminili li jaf ikun ta' ġid għall-istess formazzjoni tas-seminaristi. Għaldaqstant huwa dokument li lilna jimpenjana u li tajjeb li aħna nilqgħu dak li l-Ispiritu Santu xtaq iċaqlaq għalih il-qlub tar-rajja tagħna u li aħna bl-għajnuna tal-mulej nistgħu bil-mod nimplementaw biex niffurmaw saċerdoti skont il-qalb ta' Alla u x-xewqa tal-Knisja illum.